Hello tfal, insellmilkom. Illum se nkun qed nibatilkom lezzjoni tal-Malti ukoll tal-Malti grammatika se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-partiċelli. Din hija lezzjoni li diġà għamilt ma' tfal fl-iskola u għaldaqstant se nkun qed nagħmilha magħkom online ukoll biex bekk intom kemm jista' jkun ma titilfux. Mela, illum se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-partiċelli. Għaldaqstant l-intenzjoni tal-lezzjoni llum se tkun din. Se nitgħallmu kif naqdu il-partiċelli mal-artiklu. Sissa, waqt il-lezzjonijiet tal-Malti, kull ma għamilna aħna huma l-artiklu biss. Tkellimna wkoll dwar l-artiklu tal-vokat tal-leħen L-5i biex niftehmu, u issa ħanimxu daqsxejn il-qudiem għax se nitkellmu dwar il-partiċelli. Mela, qabel nibdew il-lezzjoni irdu nifhmu ftit x'inhi d-differenza bejn partiċelli u artiklu. Artiklu biex infakkarkom daqsxejn żgħira, artiklu ħafna drabi jinkiteb i l-think. Dak huwa l-artiklu. Jew inkella jekk kollok vokala qudiem bħal arblu pereżempju, l-artiklu ħad tkun l-arblu, l-think. Dik ukoll huwa artiklu. Ħafna drabi wkoll l-artiklu jekk il-kelma tkun xemxija, l-ewwel ittra tal-kull kelma tkun xemxija, allura l-artiklu jieħu l-ewwel ittra ta' dik il-kelma, pereżempju is-serduq. Okay? Jew inkella pereżempju ir-ross. Dak il-każ dan ukoll huwa eżempju ta' artiklu. Ġifieri ħafna drabi l-artiklu jkollu jew żewġ ittri, jew inkella ittra waħda, il, is, ir-l-think, fil-waqt li l-partiċelli huma ftit differenti. Jekk il-partiċelli jkunu maqudin mal-artiklu, allura ikollhom ġieli anke tliet ittri. Ġieli ma jkollhomx sink ukoll ħafna drabi, ħanaraw daqsxejn x'in se tkun id-differenza bejniethom u x'verament huma partiċelli. Ħalli nkunu nistgħu narawhom u nindunaw bihom anke fis-sentenzi. Mela l-artiklu huwa il-think, L-think jew inkella jekk l-artiklu jieħu l-ewwel ittra tal-kelma bħal is, ir, okay, affarijiet bħal daw. Ħanimxu ftit issa għall-slide li jmiss. Se nkun naf li tallimt għax se nkun kapaċi nara fil-partiċelli llum, se nkun kapaċi nuża l-partiċelli f'kuntest, pereżempju ntikom sentenza bil-partiċella nieqsa u intom iddaħħlu il-partiċella tajba u se ndaħħal partiċelli f'sentenzi. Ikollok il-partiċella nieqsa wkoll u inti iddaħħal il-partiċella. Trid anke tallem tara fil-partiċelli, ġieli jkunu mistoqsijiet waqt l-eżami tal-benchmark daw, sib il-partiċella f'dak il-paragrafu. Ħanejnkom ftit kif jirnexxilkom tarfu dawn il-partiċelli l-ewwel. Mela, jekk nimxu għall-slide li jmiss, dawn kollha huma eżempji ta' partiċelli. Ma li għandha l-apostrofi, il-ma ta' bla apostrofi mhijiex partiċella, ma bla apostrofi biss hija partiċella. Ta' bla apostrofi, ġo, min, mhux min, min, m-i-n-n. Min hija m-i-n. Hija ħud tfisser ħu bl-Ingliż għal min qed nirreferu. Sa, fi, bi, xi, għal li tinkiteb anke b'modi differenti, lil li tinkiteb differenti wkoll u bħal. Mela, ma u ta' biss għandhom l-apostrofi, importanti li nsegwu dawn kollha bħala partiċelli ta'. Ġieli jkunu partiċelli mqassra, ġieli jkunu partiċelli imwaħli mal-artiklu u għaldaqstant se nurikom kif tarfu dawn il-partiċelli. Mela jekk iżommu karta ma' ġembkom, ma, ta', ġo, min, sa, fi, bi, xi, għal, lil u bħal. Dawn huma kollha il-partiċelli importanti illi nitalmuhom bl-amment ħalli intom tibdew tarfu daw il-partiċelli x'inhuma. Ħantikom eżempju anke ta' sentenzi fejn jintużaw daw il-partiċelli. Jew ikunu mqassra, jew ikunu moħli mal-artiklu biex anke intom tindunaw. Mela, ħanimxi għall-slide li jmiss. Jirnexxilek tara fil-partiċelli f'dawn li ġejjin. Hawnhekk sentikom issa sentenza u f'din is-sentenza jiena magħkom ħanipprova nara fejn qegħdin il-partiċelli. Li kont minnkom hawnhekk dejjem għamlu post fil-video. Ipprova ssib il-partiċelli inti l-ewwel, imbagħad tkompli segwi l-video biex inti tqabbel dak li ħsibt inti
ma dak li se nkun qed ngħid jiena waqt il-video. Mela, għati dawn il-flus lill-ommok. Mela, il-partiċella f'din is-sentenza mhijiex il-flus. Dik hija artiklu għandha żewġ itri. Il-flus, dak huwa artiklu tal-limnieħ ftit ilu. Il-partiċella hija lil din hawnhekk. Din hija partiċella. Din partiċella mhijiex imwaħla mal-artiklu, m'hemmx sink, lil, l. Dik hija partiċella. Issa ħanimxu għal jmiss. Kif tħallna ġewwa, sibna ruħna ġo kamra kbira ħafna. Mela, fl-artiklu m'hawnx din is-sentenza, imma hawn partiċella. Il-partiċella hija ġo, illi wkoll ma mhijiex imwaħla mal-artiklu, ħanraw kif teħel mal-artiklu dal-waqt. Okay? Għax ħatikom ħafna aktar eżempi. Mela ġo hija wkoll eżempju ta' partiċella. Jekk intom qegħdin taħdmu dal-eżerċizzju miegħi, allura nissuġġerilkom dejjem ħarsu lejn il-karta illi ktibtu, jew forsi anke nota li ħankun qed inqasmilkom hija ma' dan il-video biex tkunu tistgħu tarfu l-partiċelli qabel tikkonfermaw miegħi waqt din il-lezzjoni. Ħanimxi għall jmiss, hawnhekk għandna sentenza oħra, min din it-triq tista' tasal fejn tixtieq int. Il-partiċella mhijiex it-triq hija artiklu. Il-partiċella hija min, mhux min, doppja n. Dik hija partiċella. It-triq dak huwa artiklu, kull ma fih huwa żewġ itri biss. Imma min li fiha 4 itri hija partiċella. Jekk nimxi għal li jmiss, hawnhekk ħanispjegalkom kif jistgħu il-partiċelli jingħaqdu mal-artiklu u kif jinbidlu l-partiċelli. Jiġifieri il-partiċella ma jekk inżidilha pereżempju ħadd iġini mal. Mela jekk jien ngħid mort sal-belt mal-mama, mal hija partiċella imwaħla mal-artiklu. Jien ma ngħidx mort il-belt ma mama, jien ngħid mort il-belt mal-mama. Mela dak huwa partiċella imwaħla mal-artiklu. Jekk jien ngħid fi plus ħadd iġini fil. Mela jekk jien ngħid pereżempju tħalt fil-karozza ma' missieri, fil-karozza, fi il-karozza. Mela allura għandek partiċella imwaħla mal-artiklu. Jekk jien ngħid ġiet għalija l-karozza tal-linja fis-7, fi is-7. Fis-7, dik ukoll hija il-partiċella fi. Jekk jien ngħid pereżempju għandi min plus jekk jien ngħid mill-belt sa taslima iddum is-suq 10 minuti, mill-belt hija il-partiċella min. Kultant xejn diffiċli din biex tinduna biha, għax mill fil-fatt meta naqduha mal-artiklu il-kelma min twaqqa iż-żewġ ennijiet u ssirlek mill. Tajjeb, mill-belt, mill-mosta. Dik hija l-partiċella min. Issa, jekk jien mmur għal jmiss, għandi ġo plus jekk jien ngħid ġo l-borma tfajt ftit ilma, ġo l-borma, għandi ġo plus il-borma, ġo l-borma. Mela allura il-kelma ġo hemmhekk hija maquda mal-artiklu. B plus bil, jekk jien ngħid pereżempju mort sal-belt bil-mixi, B plus bil-mixi hija partiċella. Ta' plus ukoll nistgħu nqabblu il-kelma ta' mal-artiklu, dan il-flok huwa tal-mama tiegħi, mela hemmhekk għandi t għal sink tal-mama li ġejja mill-partiċella ta'. Indunaw li l-partiċelli maqudi mal-artiklu ħafna drabi jieħdu 3 itri, ġoll, bil, tal, jekk imur waħda lura, hawnhekk għandi mal, fil, mill, kultant jaf ikollha 4 itri wkoll il-sink. Naraw dal-waqt id-differenza bejnietom se tkun fil-lezzjonijiet li ġejjin ta'. Issa, hawnhekk issa insibu daqsxejn ta' partiċelli hemm minnhom imwaħli mal-artiklu hemm minnhom le. Mela, xejn ma ħassejtni tajjeb meta ħriġna bil-karozza ta' missieri. F'din is-sentenza hawn żewġ partiċelli. L-ewwel nett il-partiċella ma mhijiex partiċella hawnhekk. U raġuni hi li m'għandix apostrofu. Jekk il-partiċella ma jkollix apostrofu, allura ma tistax tkun partiċella. Imma il-partiċella bil
hawnhekk din hija partiċella. Hija partiċella imwaħla mal-artiklu. Dan il-partiċella B, ovvjament l-artiklu ta' karozza huwa il-karozza, għalhekk B plus il tiġini bil-karozza. Hemm ukoll il-partiċella ta'. Il-partiċella ta' għax għandha l-apostrofi magħha. It-ta' dejjem l-apostrofi tkun ħafna drabi sakemm ma jkunx verb. Ta' again, ġifieri jekk jiena għandi ta' bl-apostrofi dik hija partiċella. Mela hawnhekk il-partiċelli huma bil u ta'. Bil hija l-unika waħda minnhom it-tnejn illi hija imqabda ma' l-artiklu. Jekk nimxi għalli jmiss għandi sentenza oħra u rabat ċof abjad mal-karozza qabel marru l-knisja. Qudiem knisja għandi l-sink. Dak huwa artiklu. Jiena qudiem il-kelma knisja, l-artiklu tagħha huwa il-knisja. Tgħidli għalfejn l-sink mela mhux il-knisja. Tinsewx illi żewġ vokali ma joqgħodux dej xulxin, ġifieri u i ma joqgħodux fejn xulxin. Allura jinkelli bil-forsi nwaqqa il-i għalhekk marru l-knisja. Il-knisja mhijiex partiċella imma hija artiklu. Il-partiċella hawnhekk hija fil-fatt mal-karozza għal-sink. Din hija partiċella. Għalfejn partiċella għax għandi il-partiċella ma' apostrofu illi hija imwaħla mal-artiklu tal-kelma karozza. L-artiklu ta' karozza hija il-karozza, ma' plus il ħatiġini mal-karozza. Issa, jekk nimxi għal sentenza oħra, hawnhekk għandi fl-aħħar wasalna d-dar wara li konna ilna nimxu satejn sħaħ. Mela, qudiem kelma dar għandi the sink, dak huwa artiklu, Ġifrina l-artiklu tal-kelma dar hija id, dar, id. Alright, imma hawnhekk il-i mwaqqa. Għalfej il-i mwaqqa xin għandi a u i fej xulxin. Mela ma nistax inħallihom hekk ħajkolli uwaqqa l-i. Għalhekk wasalna d-dar anka bil-Malti bleħinna inwaqqaw għal-i biex nkun nistgħu nitkellmu b'mod tajjeb. Il-partiċella hawnhekk hija fl-aħħar. Fl-aħħar. Tgħidli x'inhija l-partiċella hawnhekk? Il-partiċella hija fi. Tgħidli malfejn mhux fil. Għax meta l-partiċella fi inqablu ma' artiklu li huwa l-sink jiena quddiem il-kelma aħħar. L-artiklu tagħha huwa l-aħħar. Alright? Ma ngħidux fil-aħħar ħajkonna waqqgħu din il-i li għandi hawnhekk di se jkollha taqa' ma tiġi fl-aħħar. Ta' fi plus l-sink tiġini fl-aħħar. Ħajkollha taqa' daqsxejn dik il-i meta niġi biex inwaħħluhom ma' xulxin. Okay? Ħanaraw daqsxejn dawn l-eżempji aktar il-qoddim x'in naraw il-worksheet flimkien. Mela ħanimxu għal jmiss issa. Hawnhekk l-itfal rajtilhom din il-poeżija u fiċċejna ftit il-partiċelli flimkien. Hija poeżija dwar l-assedju għamilni waqt is-social flimkien. Ħanaqrawha flimkien. Ġew it-torok kontra Malta. Is-swar tagħna assedjaw biex jeqirdu l-kavallieri u f'baħarna jirrenjaw. Hawnhekk għandi xi partiċelli jiena. It-torok mhijiex partiċella, hija artiklu. Is-swar mhijiex partiċella hija artiklu. Biex jeqirdu l-kavallieri apostrofi jella din hija partiċella vera diffiċli. Dik issa qed tgħid lill-kavallieri, alright? Però minħabba illi hija poeżija qassarilna ftit biex jeqirdu l-kavallieri. Ma qalx biex jeqirdu lill-kavallieri għalkemm kienet tkun tajjeb ukoll. U f'baħarna jirrenjaw f'baħarna ukoll hija dik il-partiċella fi illi hija mqassra. Ma jidix fil-baħarna, jew inkella fil-baħarna, imma f'baħarna, f'apostrofi. Lavallett kien il-Gran kont issibu kullimkien. Qed iħeġġeġ lis-soldati biex jissiltu għall-Benin. Hawnhekk l-unika partiċella li għandi hija din il-liss li għandi hawnhekk. Il-Gran mhijiex partiċella, hija artiklu. Liss ġejja mill-partiċella lil. L-artiklu ta' soldati huwa is-soldati. Imma jekk inqabbada mal-partiċella l sink, waħħalhom ma' xulxin daw, ħajġuni liss soldati. Dik hija il-partiċella illi għandi hawnhekk. Ħanimxi għalli jmiss. Fuqhom raw ħamima bajda. Bdiet titfaċċa kull ftit ħin. Donna tħeġġeġ lill-ġellieda meta jfiġġu l-misilmin. Mela, hawnhekk f'din l-istrofa għanna f'xi partiċelli ukoll.
Mela, il-partiċelli li għandna hawnhekk huwa fil-fatt din li għandi hawnhekk il-lil. Aħna quddiem il-kelma ġellieda bħala artiklu nagħmlu il-think, il-ġellieda ngħidu aħna. Issa hawnhekk aħna laqqajna il-partiċella lil flimkien ma' dak l-artiklu lil plus il u jiġu lil ġellieda. Ok? Quddiem il-kelma ġellieda l-artiklu huwa il. Però aħna żidna dik il-partiċella magħha. Think misilmin huwa fil-fatt artiklu suppost quddiem il-kelma misilmin l-artiklu huwa il-misilmin imma jiena waqqajt il-i minħabba li żewġ vokali ma jqogħdux fejn xulxin. Bdiet ittir għal fuq il-birgu kif ukoll fuq ħaż-żabbar. Daqqatiqa fuq xi saqaf jew tistrieħ fuq xi kampnar. Hawnhekk għandna ftit partiċelli wkoll. Il-partiċelli huma xi li għandi hawnhekk u xi kampnar ukoll. Dawn huma żewġ partiċelli illi mhumiex imwaħħli mal-artiklu. Ħaż-żabbar hija artiklu. Jiġifieri dawk il-postijiet illi għandhom l-artiklu magħhom bħal ħaż-żabbar, taslima, ħal-balzan, dawk huma kollha artiklu ta' mhumiex partiċelli. Hawnhekk għandi wkoll il-partiċella għal, għajn għal, dik ukoll hija partiċella. Daw it-tliet partiċelli li sibna f'din l-istrofa huma fil-fatt kollha mhux imwaħħli mal-artiklu. Issa, ħanimxi għalli jmiss, hawnhekk għandi tnejn oħra. Dil-ħamima baqgħet tidher sa mal-ġlieda ġiet fit-tmiem. Waqt li t-torok telqu lura u l-Maltin spiċċaw fi sliema hawnhekk tirreferi għal meta spiċċa l-assedju. Hawnhekk dil-ħamima mhijiex partiċella. Dil hija din il-ħamima, din mhijiex partiċella. Issa, anka il-ma illi għandi hawnhekk, ok? Dik m'għandix apostrofu u dak ifisser li mhijiex partiċella. Fit hija partiċella, fil-fatt jiena qudiem il-kelma tmiem l-artiklu huwa it tmiem. Imma jekk jiena nwaħħala mal-partiċella, skużawni, fi, mal-partiċella fi, jiena nista' hemmhekk ikolli partiċella mwaħħla mal-artiklu. Issa, hemmhekk m'hemmx iżjed partiċelli f'din l-istrofa. Kienu jemmnu li l-Madonna kienet magħhom hemm kull ħin. Ħadet għamla ta' ħamima sabiex twennes lil Maltin. Mela hawnhekk prattikament din il-poeżija qed tirrakkonta leġġenda, jiġifieri ma nafux ix veru jew le, kienu jgħidu li fi żmien l-asledju raw din il-ħamima bajda illi kienu jaħsbu li hija l-Madonna li baqgħet magħhom matul il-ġlieda. Hija pjuttost leġġenda interessanti mhux ħażin. Fl-aħħar strofa għandi ftit partiċelli mhux ħażini, għandi ta' ħamima, ta' apostrofi. Issa, għandi wkoll lil Maltin, dik hija il-partiċella l imwaħla mal-artiklu il-Maltin u din Maltin għandna l-artiklu il. Lil plus il flimkien se jiġu lil Maltin. Ok? Issa, tajjeb wisq. Mela, jekk nimxi hawnhekk issa, ħanippruvaw naraw fejnhom il-partiċelli hawnhekk u nifirduhom, ħanaraw x'partiċelli huma. Numru 1. Xtrajt il-bolol mis-siġġiewi. Il-partiċella hija miss. Ok? Miss-siġġiewi. Aħna quddiem siġġiewi l-artiklu huwa is-siġġiewi. Jien nħobb nibda bl-artiklu l-ewwel. Issa, dik il-partiċella mi, hemmhekk dik il-biċċa l-oħra mis-siġġiewi, hija fil-fatt il-partiċella min. Min plus is, mhux ma, kieku mass iva. Kieku mass jiena f'mort massur mast, dik iva ma. Alright? Imma mi hemmhekk hija l-partiċella min plus is. Mort saxxat ma missieri, ma hija partiċella li m'għandix artiklu magħha. Imma saxxat iva. Nibdew bl-artiklu l-ewwel, quddiem il-kelma xatt, l-artiklu huwa ix-xatt. Issa l-partiċella, jekk anke għandkom il-karta ma' ġembkom, hija sa. Sa plus ix ħadd iġini sax-xatt. Issa ħanimxi għall-imiss, tlift il-karozza tal-linja u mort l-iskola, hawnhekk għandi żball żgħir, mort l-iskola bil-mixi. Mela hawnhekk l-artiklu quddiem karozza huwa il-karozza dik hija artiklu, imma tal-linja hija partiċella imwaħla ma' l-artiklu. Mela jiena quddiem il-kelma linja, l-artiklu huwa il-linja. Mela dik hija l-partiċella ta'
A apostrofi ta plus il flimkien se jiġu tal-linja. U mort l-iskola bil-mixi, hawnhekk għandi bil. Mela quddiem il-kelma mixi l-artiklu huwa il-mixi. Imma jiena waħħaltilha l-partiċella B plus il se jiġu bil-mixi. Issa, kilt blaġla u xraqt. Blaġla quddiem il-kelma aġla l-artiklu huwa l-aġla, l-sing, għax inti tibdilek blajn il-kelma. Il-b li għandek quddiem tfqija l-partiċella B. Imma ħnedna B u L-sing inwaqqaw il-I. Mela blaġla, mhux bilaġla, blaġla, b-l-sing. Numru 5, ix-xut jgħid minn mal-linja u skur jgħid. Il-partiċella minn hawnhekk mhijiex imwaħħla mal-artiklu. Imma mal-linja hija partiċella oħra illi għandha l-artiklu magħha. Quddiem il-kelma linja ġa kellna fin-numru 3, il-linja ngħidu aħna bħala artiklu. Imma jekk jiena għandi ma apostrofi qudiema, ma plus il ħadd tiġi mal. Right? Titbux bħali ta' fuq il-pitat mela mal-linja. Okay, dawk huma il-partiċelli tiegħi f'dawn is-sentenzi. Fil-eżerċizzju li jmiss, fit-taħriġ li jmiss, hawnhekk se ndaħlu aħna partiċella. Il-titlu huwa daħħal il-partiċella it-tajba. Qomt seba' u ħadd il-kolazzjon. Tistgħu tippruvawhom inti qabli daw ħalli tipprattika ftit. Aħna ngħidu qomt fis-seba'. Fis u għandi sink. Numru 2. Ħriġt ftit ommi belt. Mela, jekk ikonna nimlew bil-partiċelli, tistgħu tagħmlu pawża dejjem il-video taħdmuhom intom u mbagħad tippruvawhom miegħi. Ħriġt ftit ma ommi, anke m apostrofi wkoll tajba, ħriġt ftit mommi m apostrofi tajba. Ħriġt ftit ma ommi sal-belt. S-A-L. Numru 3. Bqajt nitkellem ħabib tiegħi. Il-partiċella hawnhekk hija bqajt nitkellem mal-ħabib tiegħi m-għal u sink. Numru 4. Se nerġgħu niltaqgħu 10 ta' frar. Issa aħna ngħidu aħna quddiem tinsewx l-artiklu quddiem 10 huwa l-10 l-sink, mhux veru. Se nerġgħu niltaqgħu hawnhekk għandi xi żball għandi spost għandi l-g tal-għajn. Se nerġgħu niltaqgħu fl-10 fl-10 ta' frar. Fl-10 ta' frar. Dik hija fi illi daqsxejn mqassra minħabba dik l-sink. Fl-10 ta' frar. Numru 5, rajt poeżija quddiem sħabi klassi. Jekk nippruvaw flimkien, rajt poeżija quddiem sħabi tal-klassi. Tal-klassi. Think. Okay? U dak huwa l-eżerċizzju tistgħu terġgħu tagħmluh flimkien, terġgħu issegwu l-video, alright, kif tixtiequ intom ta'. Mela, prattikament il-kriterji tas-suċċess huma dawn importanti tiżommu quddiem għajnejkom, se nagħmel użu minn dawn il-ġejjin. Il-partiċelli huma dawn li għandi mal-ġemp, dawn ta' hawnhekk, minn għandi ma, ta, sa, bi, fi, min u ġo. U ma danek huwa l-artiklu komuni il nużaw min jaf kemm il-darba, il-kullimkien. Mela ma plus il tiġi mal, ta plus il tiġi tal, sa plus il tiġi sal, bi plus il tiġi bil, fi plus il tiġi fil, min plus il tiġi mill, jew nkella mill bla waħda naraw daqsxejn iktar il-qudiem din, ġo plus il tiġi ġoll. Issa jiena l-tfal tal-klassi tajthom din in-nota biex ikunu jistaw dejjem jistudjaw u anka intom għandkom tagħmlu l-istess. Hawnhekk għandkom f'dan il-gris il-partiċelli kollha ma, fi, sa, lil, ġo, ta, bi, min, għal, bħal u lil. Imbagħad hawn isfel għandi nota oħra fejn nispjega d-differenza bejn l-artiklu sempliċi kif ukoll il-partiċelli. Din importanti nifajli għawa ġo Malti noti ed hawn isfel, ok? Issa, importanti wkoll wara tajtom din il-worksheet u tistgħu intom id-dar taħdmuha flimkien, ħadimna kemm il-A kif ukoll il-B u ċ minni ħidir li bħala oralment fil-klassi. Mela, il-eżerċizzju A
jgħidlek sib il-partiċella jew il-kelma li għandha partiċella magħha. Iktibha fuq il-pitazz tiegħek. Pereżempju, jekk nieħdu eżempju numru 1, inti ħassib il-partiċella biss hawnhekk. It-tarbija ridet xi ħaġa x'tiekol. Hawnhekk il-partiċella għandek xi u għandek ix-x apostrofi. Dik hija xi imqassra x'tiekol, mhux xi tiekol, x'tiekol. Numru 2. Dan il-lapes mhux ta' Luka. Il-partiċella hawnhekk hija t-a apostrofi. Okay? Tistgħu tibqgħu taħdmu eżerċizzju A. Jekk jiena mmur għal B, il-B da xejn diffiċli sabu tfal l-iskola, ifret il-partiċella imma l-artiklu skont l-eżempju. Ħanurikom numru 1 bħal eżempju. Illum jiena mort l-iskola bil-karozza ta' missieri. Bil-karozza samnija. L-ewwel ibdew bl-artiklu. Qudiem karozza l-artiklu x'inhu? L-artiklu huwa il-karozza. Imbagħad dik il-B illi għandkom tgħinkom mhux ħażin, iċċekkjaw fuq in-nota u sibuha B plus il. Ħana nottini waħda number 2. Fil-boot tiegħi kelli 5 euro. Bihom xtrajt ftit ħelu. Fil-boot ejja nifirduha. L-ewwel nsibu l-artiklu quddiem boot. X'inhu huwa l-artiklu? L-artiklu quddiem boot huwa il-boot. Mela dik il-f illi għandi quddiem hija fi. Mela il-partiċella u l-artiklu huma fi plus il. Numru 3. Ħa premju tal-li ġie l-ewwel fit-tiġrija tal-iskola. Mela, ejja nagħmlu l-artiklu quddiem l-iskola. Quddiem il-kelma iskola, l-artiklu huwa l-iskola, l-sink i, l-iskola, l-sink. Ma dik it-t li għandi quddiem ġejja mill-partiċella ta'. Mela inti fuq il-pitazz ħa tikteb ta' apostrofi plus l-sink, iskola. Numru 4. Fl-Eġittu hemm waħda mill-ikbar xmajjar tad-dinja. Mill-ikbar. Mela, ejja nagħmlu l-artiklu quddiem il-kelma ikbar. Quddiem il-kelma ikbar l-artiklu hija l-sink, l-ikbar, l-sink. Ma dik il-mi illi għandi quddiem ġejja mill-partiċella min. Min plus l-sink ikbar. Ekk ħa tikteb fuq il-pitazz. Ippruvaw kompluhom intom għandkom xi ftit oħra hawnhekk. Iċ huwa faċli, sabuh faċli ħafna, it-tfal lis fil-klassi, daħħal partiċella inti. Bħantikom eżempju. Numru 1. Flus li qlajt, xtrajt set cards tal-futbol. Hawnhekk il-partiċella mhux il-flus, dak huwa artiklu. Il-partiċella hija bil-flus li qlajt, xtrajt set cards tal-futbol, bil-flus. Numru 2. 5 tax-xahar għandna sports day fl-iskola. Hawnhekk il-partiċella hija fil-5 tax-xahar. Għandna sports day fl-iskola. Jien naħseb illi more or less naħseb illi għandkom il-lezzjoni kompluta hawnhekk. Jekk kolkom xi problema dejjem tkellmu miegħi biex bekk inkun nista' ngħinkom kif nista'. Okay? Jiena narakom dal-waqt importanti stay in good health u għollu ġewwa kemm jista' jkun u ħudu ħafna vitamini ta'. Grazzi ħafna u enjoy your day. See you.